Il-Gvern se jimplementa żewġ miżuri mħabbrin fil-Budget 2025 immirati għal ġenituri li jaħdmu bħala self-employed. L-ewwel miżura jdik favur ġenituri prospettivi li jaħdmu għal rashom u li jixtiequ jagħmlu trattament tal-IVF. Il-Gvern li diġà jassisti bl-aħjar mod lil kull ċittadin fit-trattament innifsu, issa se jestendi l-leave speċjali għal persuni self-employed. Dawn il-ġenituri li jaħdmu għal rashom se jibbenefikaw minn mizzja li imħallas għal kull ċiklu ta' trattament. Hekk kif l-om se tkun intitolata għal 60 sija leave waqt li l-partner għal 40 sija oħra li se jkun qed jitħallas bil-livell tal-paga minima nazzjonali. Il-Ministru għall-Politika Soċjali u Drittijiet ta' Tfal Michael Falzon stqar li l-Gvern se jkompli investi f'sessjonijiet ta' terapija regolari kemm individwali u anke fi gruppi, akkumpanjati minn appoġġ psikoloġiku u akademiku. Żewġ miżuri fejn qegħdin naraw kemm jinteressana kulħadd anke fejn qed tkellmu gruppi żgħar, żewġ miżuri mirati għal self-employed fejn ħajjingħata leave beħlas għal kull ċiklu tal-IVF illi għaddu koppja u ħajjenata wkoll wara illi titwielet it-tarbija. U eżempju ieħor ta' inklużjoni ta' politika ta' gvern bruħ soċjali li jaħseb f'kulħadd. Min-naħa tiegħu is-Segretarju Parlamentari għad-Dialogu Soċjali Andi Ellul tkellem dwar il-miżura tal-estensjoni ta' dritt tal-leave tal-paternità lil min jaħdem ar rasu u saħaq li l-leave tal-paternità li diġà jingħata lil dawk kollha li huma impjegati se jibda jingħata wkoll lil dawk li jaħdmu ar rashom bil-ħlas ta' xartijiem jew 80 sija fl-okkażjoni ta' twelid jew adozzjoni fil-familja. Biex inkomplu nsaħħu l-bilanċ bejn id-dinja tax-xogħol u l-ħajja privata. U hawnhekk qed narawhom jiġu estiżi għal ħaddiema self-employed. Għandek il-leave li ħajjingħata għal dawk li jagħmlu ċ-ċiklu ta' trattament tal-IVF u għandek ukoll il-leave għal missirijiet jew it-tieni ġenitur, jiġifieri meta għandek koppji tal-istess sess li issa ħajjiġi estiż ukoll għas-self-employed. Sa dan it-tant sal-aħħar ta' din il-ġimgħa jiskatta l-proċess biex jinfetħu l-applikazzjonijiet għal dawk il-persuni li jistgħu jkunu eliġibbli għal miżura tal-IVF. Fl-istess ħin għaddej ix-xogħol biex fil-jiem li ġejjin tiġi implementata l-miżura tal-parental leave għas-self-employed li tapplika wkoll għal ġenituri LGBTIQ+.